Il-Partit Nazzjonalista b'attakk aħrax u koordinat fuq l-istudenti sempliċement għaliex fil-maġġoranza tagħhom waqt id-dibattitu tal-MCAST l-erba' filgħodu esprimew appoġġ għal proposti ta' gvern ġdid. Kien Lorenz Gonzi li l-erba' flaxija waqt attività politika fl-Iklin fetaħ l-attakk qawwi kontra l-istudenti. Li mur l-MCAST għandna iż-żgħażagħ tagħna fost l-iktar fl-Ewropa li għandhom xogħol u jibbuljawna. Aħna morru l-MCAST u nofqu 120 miljun biex namlu kampus ġdid tal-MCAST u jibbujawna. Aħna morru l-MCAST u natuhom stipendju li żgħażagħ tagħna u li jibbujawna. Dan l-attakk kompla matul il-jum tal-ħamis fi programmi differenti ta' Net Television. L-aħħar sigħat kienu filmati xokkanti dak li rajna propju fl-MCAST. Fil-breakfast show tal-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, il-preżentatur Chris Mikallef qal li m'hemmx kelma aħjar għal dawn l-istudenti ħlief disgustanti. Disgustanti. M'hemmx kelma aħjar. Id-deputat Karl Guder li kien mistieden fuq dan il-programm żied li l-istudenti ma jafux japprezzaw. Il-bieraħ waqt li dak l-istudenti kien tibgħu Prim Ministru ftit metri l-bogħod kien hemm ħaddiema qed jaħdmu fuq proġett enormi, campus li jiswa miljuni kbir għall-MCAST għal dawn l-istess studenti. Intqal ukoll li l-istudenti misshom jistħu u għall-inqas imisshom jalqu ħalqhom. Shame on who's saying shame on you. Inweġġa għal-Prim Ministru. Issa jistħu. Inweġġa għal-Prim Ministru għaliex ma jixraqlux hekk u l-ar. Semma joqgħod kwiet titkellimx. L-ar Kristabel mhijiex u Lorenz mhijiex li inti tajt shame on you, imma dik il-ħdura hekk dik iċ-ċertu. Shame on you. Waħda mit-temi li l-istudenti tal-MCAST esprimew nuqqas taqbil dwarha ma' Lorenz Gonzi kienet iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li talilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu. Bl-opinjonista Lorenz Grek fuq Net Television iwieġeb li din hija biss ħmerija. U di tal-500 euro naqtawha ta' darba l-dejjem. Għaliex dana qed jgħidu żieda tal-500 euro. Il-500 euro huma l-onorarja illi il-Ministri ifhimni ħossu li huma intitolati għalihom, ġa spjegajta darba oħra di. Dil-kwestjoni ta' remunerazzjoni li hija ħmerija, really, di li joqogħdu għaddejjin fuqha dina u shame on you. L-attakk fuq l-istudenti kompla wara nofsinhar fuq Net Television waqt il-programm .net. Għat-tieni darba fi ftit sigħat l-istudenti kienu majra ħodor, din id-darba mid-deputat nazzjonalista Robert Arrigo. Bil-ħadurija, body language, għax il-body language naħseb tkellem iżjed milli tkellmu huma. Arrigo beżza li bil-Partit Laburista fil-Gvern se jkun hemm ħafna ħdura fil-pajjiż. Jekk aħna ħanirriskjaw fid-9 ta' Marzu, ħajkonna ħmura u ħdura li ma bħala. Spikkaw ukoll it-telefonati tat-telespettaturi ta' Net Television li akkużaw lill-istudenti li mhumiex denji għall-futur tal-pajjiż. Shame on you, missa shame on them, mhux shame on you. Dawk huma l-futur taż-żgħażagħ. Dawn iż-żgħażagħ li jridu jmexxu l-Malta għadha pitata. U shame on you, ngħidilhom huma dawk iż-żgħażagħ li bli għamlu u rew x'inhuma u l-maskra qegħdin ineħħuha ftit. Oħrajn qalu li l-istudenti qed jispiċċaw b'moħħhom misruq. Jiġifieri daw huma imħuħ misruqin, daw qed jisruqulhom moħħhom lil dawn l-istudenti. L-istudenti tal-lum infisdin li għandna. Grazzi ħafna, Sinjura.